Għaddejjin bid-diskors. Eksosna l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima meta Net News taqsih fiex waslu taħdidiet dwar il-ftehim kollettiv mal-Unjen tal-Għalliema brabta mal-kundizzjonijiet tal-edukaturi fl-iskel tal-Istat u tal-Knisja. Ftehim kollettiv il-Gvern ta' qabel ilu biex isib soluzzjoni għalih issa aktar minn sena. Dan ifisser illi fil-prattika u b'mod tanġibli għalissa ma nbidel assolutament xejn minn xarejn ilu l-hawn waqt illi l-MUT kienet għaddejja bid-direttivi. Bil-Ministru lura f'Novembru kien stqarr illi n-negozjati għadhom għaddejjin u l-ħamis filgħodu għalilna l-istess ħaġa tant li baqa' jfarfara fuq l-Unjen. Negozjati għadhom għaddejjin ovvjament punti di vista li mhux dejjem ikunu allineati il-ftehim kollettiv mal-MUT għaddej bajna bid-diskors, għaddej bid-diskussjonijiet għaddejjin. Ovvjament ifhem li hemm żewġ partijiet madwar il-mejda, jiena b'mod naħseb kostanti tkellimt b'mod apert fil-pubbliku kemm magħkom il-ġurnalisti u anke fil-Parlament dwar dik li hija l-viżjoni tagħna għas-settur dwar dak li huma anke l-wedijiet elettorali li għamilna u aħna marbutin bihom. Fl-aħħar jiem fil-Parlament, Grima nnifsu żvela li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena akademika diġà rreżenjaw 13 il-għalliem, ekwivalenti għal medja ola minn edukatur f'ġimgħa. Kellek 13 l-edukatur li rreżenjaw din is-sena. Ħafna drabi meta nitkellmu dwar l-edukatur wieħed hemm it-tendenza li ħares lejn in-numru globali ta' edukaturi li f'dal-pajjiż ilaħqu ma' 12,000 edukatur. Jiena kull meta ikun hemm reżenja ovvjament ma nuħux pjaċir b'dan kollu, ovvjament kull edukatur għandu l-karriera tiegħu li wieħed allura jieħu deċiżjonijiet illi jħoss li huma donji għall-avanz tiegħu u anke tal-familja tiegħu. Ironikament huwa sostna illi għandu bżonn jiġi indirizzat il-benesseri tal-għalliema propju wieħed mill-punti kardinali li l-MUT qed jinsistu fuqu fid-diskussjonijiet tal-ftehim kollettiv. Intant, ftehim kollettiv ieħor illi l-Ministru Grima għadu ma sabx kaptu tiegħu sentejn wara u għadak mal-UHM Voice of the Workers dwar l-impjegati tal-Università ta' Malta bil-Ministru jgħid illi n-negozjati għadhom se jibdew. Format illi ħajkunu qegħdin jerġgħu jibdew in-negozjati propju sabiex naraw li jkun hemm sblokk f'dik is-sitwazzjoni. Dan ifisser illi il-Ministru għadu ma sab ebda żblokk sabiex itejjeb ħajjet l-għalliema fl-iskejjel u l-ħaddiema fih dan l-Università għad-detriment taħħari tal-istudenti Maltin u Għawċin.